Ninsab kuntent ħafna li għal darboħra il-deputati tal-Partit Popolari Ewropew reġgħu ħatruni bħala koordinatur għall-affarijiet soċjali u affarijiet tax-xogħol. Diġà li 5 snin jiena f'din il-kariga l-iktar deputat Malti anzi li dam f'din il-kariga ta' koordinatur f'qasam li huwa l-qalbi u għal-qalb ukoll il-Partit Nazzjonalista. L-qasam soċjali u l-qasam tax-xogħol huwa f'qalb il-Partit Nazzjonalista u allura rridu nagħmlu ħilitna kollha f'dawn il-5 snin li ġejjin biex il-qasam tal-ħaddiema jaqpa' jissaħħa, biex ikun hemm servizzi soċjali aħjar, biex dak li għandna ma nitilfuhx u biex dawk li qegħdin isofru minħabba l-kriżi finanzjarja li għaddiet minn fuq l-Ewropa u li sfortunatament din il-kriżi ġabet magħha issa kriżi soċjali nagħmlu ħlitna kollha biex dawn in-nies ikollhom ħajja aħjar. U allura jiena flimkien mal-koordinaturi tal-gruppi politiċi l-oħra kollha f'dan il-kumitat partikolari nibqgħu nagħmlu ħilitna kollha biex il-ħajja taċ-ċittadini tagħna tkun aħjar milli sibniha. Llum daħlet bħala parti mill-liġijiet Ewropej ukoll direttiva tal-work-life balance li jiena kont parti minnha, naturalment dawn huma drittijiet ġodda li sa jidħlu fl-Ewropa, nittamaw li jidħlu wkoll f'pajjiżna biex meta jkun hemm it-trabi, meta jkun hemm il-familja li jkollhom bżonn l-għajnuna tal-membru l-oħra tal-familja din id-darba il-pajjiż se jkun qiegħed jgħin biex dan ikun jista' jseħħ. U allura ninsab sodisfatt li għandi din il-fiduċja din id-darba wkoll għal darba oħra mill-membri kollha tal-Partit Popolari Ewropew.